Alleluia. Ulim samar mitashrin. Alleluia. Ishvawarna bilbarket. Alleluia. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Inti s-sliem tagħna Mulej ħniena, inti l-ħarruf tagħna tal-għajt Kristu ħniena, inti l-ħajja tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Giuseppe Sultana. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena insiru tajbejn u minn imsejkna nsiru ħienja. Wettaq fina l-emejl u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidej ma tonqsu qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktub tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intkom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi il-pagani jissimgħu il-kelma tal-Evanġelju u jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispiritu Santu ħalmataħ lilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma safilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex inġarbu lil Alla billi tridu tqedu fuq onq id-dixxipli madmad li la missirietna u lanqas aħna ma flaħna nerfawh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemgħa kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkontaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu u qal: Ħuti, isimgħuni. X'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub: Wara dan nerġa' niġi u nibni id-dar ta' David li ġġarfet. Nerġa' ntella il-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex infittxu lill-Mulej il-bqija tal-bnedmin. U ġnus kollha li fuqhom jissejjaħ ismi jgħid il-Mulej li għarraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nikdbulkom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u bid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet
kien hemm f'kull belt min ixxandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej. X'għandu fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. X'għandu fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. X'għandu fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. X'għandu fost il-ġnus is-seb tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. X'għandu fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għajdu fost il-ġnus il-mulej is-saltan u jżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. X'għandu fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kull fejn jeżisti l-bniedem eżisħuti bil-fors jeżistu il-gruppi u xek. Aħna nissieħbu fi gruppi minħabba interessi, minħabba dak li joġobna u hija ħaġa tajba. Ma jfissirx li għax hemm gruppi differenti bil-fors grupp ikun kontra l-ieħor, mhux hekk? Anzi, huma gruppi differenti li bħal dwal tal-qawsalla juru u xekk il-kwalitajiet differenti li jeżistu fil-bniedem u fis-soċjetà. Ovvjament, meta jinqal nuqqas taqbil, dan ma jfissirx bil-fors li hija xi ħaġa ħażina, sakemm eżisħut il-bniedem ma jidħolx f'ċertu komplessi, pereżempju xekk, nibda naħseb rida tgħaddi tiegħi bil-fors, jew li jien għandi raġun iżjed minn ħadd ieħor, jew li jien għandi dejjem raġun u xekk. Dawn il-komplessi li jimbat jagħmlu ħafna ħsara, eżisħut imflok ġejt. Qed ngħidilkom dan għax jekk innotajtu hekk dan l-aħħar ġimgħat u x'hekk qegħdin naqraw mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli li huwa l-ktieb li nistgħu ngħidu li jibda l-istorja tal-Knisja, il-history tal-Knisja tal-bidu ta' kif il-Knisja permezz tal-Apostli xterdet u x'hekk mill-art imqazza saċ-ċentru tal-Imperu Ruman li hija Ruma permezz tal-Apostli però l-iżjed permezz ta' Pietru u ta' Pawlu. U l-Knisja tal-bidu eżisħuti kellha taffronta ħafna problemi. Forsi l-ikbar waħda minnhom tafu x'kienet? Kienet il-fatt li l-Knisja tal-bidu kienet magħmula fil-maġġoranza tagħha mill-Lewt insara. U allura qamet il-problema. Il-fidi nisranija u x'hekk dan il-grupp tal-ewwel insara. Dan se jkun qisu fera grupp fih dan ir-reliġjon ludija, jew sa tkun reliġjon ġdida tinqata' l kollox u x'hekk
għat li iż-żomm ħanejdu hekk elementi ġejjejn mir-reliġjon Dudija, però tinqarra l-kollox u tifforma ruħha bħala familja ġdida. Ħafna lowt insara u l-lowt li ma sarux insara bdew jimponu kemm jifilħu l-idea tagħhom anke fuq il-pagani. L-iktar li rridu jobbligaw lil pagani josservaw il-liġi ta' Mosè, mhux qed ngħid għal-liġi tal-Alla. Liġi tal-Alla dik għadha tot u tibqa' tot tal dejjem l-10 kmandamenti. Imma l-Lut kellhom ħafna liġijiet li kien beda jagħtihom Mosè lill-poplu tiegħu baqgħu jżidu magħhom u ħafna minnhom kienu biss toqol insopportabbli u bla sens. Infatti jisimgħu x'qal u x'hekk Pietru qam u qalilhom fost oħrajn qal hekk. Melissa għaliex iġġarbu lill-Alla billi tridu tqiedu fuqhom id-dixxieb li madmat li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfewh. Mela ħafna mill-lewt tridu jobbligaw lill-pagani li jsiru nsara. L-ewwel jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni u josservaw il-liġi ta' Mosè qabel ma jsiru nsara. U Pietru ispirat minn Alla qed jgħid le. Is-salvazzjoni aħna ma nsibuhiex fil-liġi tal-Lut, ma s-salvazzjoni hija f'Ġesu u f'Ġesu biss. U allura l-pagani m'għandhom l-ebda obbligu li josservaw il-liġi ta' Mosè u x'hekk. U dawn il-ħafna liġijiet li kellhom il-Lut li kienu liġijiet ta' madmat u toqol bla sens. U mbagħad Pawlu u Barnaba bdew jgħidu wkoll kif il-grazzja tal-Alla deret fil-pagani li saru nsara u għalhekk il-komunità Nisranija ħadd ifforma ruħha issa bħala familja ta' fidi separata mir-reliġjon Dudija għad li żżomm ħafna elementi tajbejn li kien hemm fil-reliġjon Dudija, però il-qofol ta' kollox huwa Ġesu u s-salvazzjoni tagħna nakkwistawha minn Ġesu biss. U fil-Vanġelu qasir tal-lum Ġesu jispjegana dan kollu bi kliem tant sabiħ u x'hekk. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi jeżħuti kemm hi sabiħa. Dik l-imħabba li bija il-missier iħobb lill-liben dik ta' jienna Ġesu ta' jeżħuti. Kemm għandna bżonn ma ninsewwiex l-imħabba kbira li ħabbna Alla. Kemm għandna bżonn ma nqalgħux għajnejna minn fuq is-salib ta' Ġesu. Is-salib li jurina l-kobor tal-imħabba tal-Alla għalina u jkompli. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. X'inhuma dawn il-kmandamenti ta' Ġesu? Li min huma l-kmandamenti li Ġesu ħarist il-kmandamenti ta' missieri? Mandament huwa wieħed għalilna Ġesu l-imħabba eżiskuti kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien. Għall-imħabba qed jirreferi Ġesu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Eżiskuti allura Ġesu qed jgħidilna ċaru tont, jekk irridu l-ferħ tiegħu jkun fina, irridu nħallu lill-Alla jħobbna, niftħulu qalbna lill-Alla u nħobbu lil xulxejn. Dak huwa l-qofol tal-fidi tagħna eżiskuti ta'. Jekk nagħmlu ħafna affarijiet ma ninsew l-imħabba nkunu tlifna kollox ta'. Iċ-ċentru ta' kull ma nagħmlu kull ma nemmnu fih hija l-imħabba eżiskuti. U allura noqogħdu ħafna attenti għax xi drabi għad di l-Knisja fil-bidu infirdet u xekk mit-toqol ta' liġijiet fuq iżjed minn 600 liġijiet li kellhom il-Lowt. Però kultant aħna ntaqlu lilna nfusna b'ħafna drawwiet li ħloqnihom aħna u ġibnihom aħna u npoġġuhom importanti iktar mill-imħabba. Nispiċċaw ninfirdu bejnietna minħabba drawwiet umani li ħafna drabi laqqas ikun fihom sens eżiskuti. U nispiċċaw ma ngħixux l-imħabba li hija l-qofol ta' kollox minħabba drawwiet umani u xi żball kbir nkunu nagħmlu eżiskuti. U allura ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex aħna bħala nsara nifhmu li dak kollu li jġib l-imħabba, dak kollu li jressaqna lejn Alla, dak kollu li jimlilna qalbna u moħħna u ħajjitna b'Ġesu, dak għandna nagħmluh. Dak kollu li jbedna mill-imħabba
dak kollu li jbedna minn Ġesu u minn dak kollu li juta Ġesu dak m'għandniex nagħmluh, eżiżħuti. Dak kollu li jġib il-firda ma jistax ikun ġej minn Alla. Ejjew nitolbu bil-qalb eżiżħuti ta' mod speċjali f'dan iż-żmien biex bħala poplu Malti wawċi hekk. Minkejja li jista' jkunna differenza fl-opinjonijiet tagħna anke politiċi, normali dak, u x'hekk. Però dan m'għandux iġib ġlied u firda bejnietna ta'. Għandu jkun hemm diskussjonijiet mela u diskussjonijiet onesti u sinċieri u x'hekk biex insibu dak li hu l-aħjar hija l-aħjar triq għal pajjiżna, ma dan m'għandniex nagħmluh biġlied u b'mibeda u vendikazzjonijiet. Inkunu l-iktar poplu iblaħ jekk nagħmlu hekk. Imma nagħmluh f'rispett u f'imħabba lejn xulxejn. Ejjew niftakru eżiżħuti li dak li jifridna u jkissirna bħala poplu ma jistax ikun taġġiet għalina. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej biex hekk inkomplu nkunu poplu ma'qut, poplu wieħed, poplu li jfittex ir-rispett u l-imħabba u l-għaqda qabel kollox. Kjoġobkom nqum bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu isejjaħ ħbieb tiegħu lil dawk li jħarsu l-kmandament tal-imħabba, nitolbu lil missier biex aħna nimxu wara ibnu Ġesu fl-ubbidjenza mimlija ferħ għall-imħabba kbira tiegħu fil-waqt li ngħidu mulej enna u salvana. Nitolbu biex il-knejjes lokali jarfu l-ħtieġa tas-servizz ta' karità li l-Papa jagħti lill-Knisja Universali. Nitolbu mulejjenna biex il-paċi fid-dinja timbena fuq il-ħarsien tal-kmandament evanġeliku tal-imħabba. Nitolbu mulejjenna biex l-arajjes jitħejjew tajjeb għas-sagrament ta' żwieġ li fih isiru ġbija tal-imħabba li torbot lil Kristu mal-Knisja tiegħu. Nitolbu mulejjenna biex aħna jkollna spiritu ta' ferħ u ottimiżmu fil-qadi ta' ħutna minħabba Kristu. Nitolbu mulejjenna u ħankomplu nitolbu biex inkunu poplu matul fid-diskussjonijiet ta' bejnietna, poplu li d-diskussjonijiet jagħmilhom minn arajat u minn ġlied imma fir-rispett u l-imħabba ta' xulxejn. Intolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, persuni li forsi għaddejjin minn xi mument mudlan fil-ħajja, xi mart mentali, depressjoni, jew mart ieħor, eżħut jew nieqfu fiskiet. U nimmurej b'fiduċja kbira minn idejn din l-om tagħna tas-sema. Jekk niftakru li l-ewwel qabel kollox u iktar importanti minn kollox li aħna l-koll minkejja d-differenzi ta' bejnietna aħna wlied missier wieħed li jħobbna l-koll, anke dik il-persuna li ma naqbilx magħha, anke dik il-persuna ta' kulur differenti minn tiegħi, anke dik il-persuna jminej, dik hija bint jew iben tal-missier tiegħi u allura aħna ħwa ta' xulxejn. Nitolbu biex inkomplu u x'hekk nirrispettaw u nħobbu lil xulxejn dejjem. Aħna nruddulek ħajru nfaħruk missier qaddejs għaliex Ġesu Kristu ibnek ħabna bl-istess imħabba li bija ħabbejtna, ħabbejtu inti meta glorifikajtu fil-misteru tal-għid bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sem minn natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li jien tarraftna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna filoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna filoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem imqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Msemma għalija fuq is-sema. Ekk ukoll wara rikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi. Id-demm danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon 14 mal-Isqof tagħna Anton mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, b'mod speċjali nitolbu llum għar-ruħħuna Giuseppe Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut illum Ġesu fl-Evanġelju għaqqat flimkien l-imħabba u xek, l-imħabba li tina Alla, l-imħabba li aħna msejħinna tuħlura u xek fibnu Ġesu, l-imħabba lejn xulxejn mal-ferħ. Ma jistax jesissi ferħ veru f'hemmemx imħabba. Il-ġliet u l-inkwiet jisir inna l-ferħ eżis ħuti ta'. Waqt li ngħidu t-talba tal-Missier, ejju hekk inħallu l-kelmiet tant sbieħ fost l-iktar kelmiet sbieħ li ngħidu fil-fidi tagħna, li ngħidu fit-talba tal-Missier, nħalluhom jinżlu fil-fond ta' qalbna, hekk jidħlu f'moħħna, nħalluhom jispirawna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ngħidu bil-qalb, Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-għalla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt tinferet minnek. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Ngħidulek minn qalbna grazzi mulej tal-ferħ tal-imħabba tiegħek li inti toffrilna u ħfrinna għalkemm il-darba forsi aħna fittixna li tgħaddi tagħna jew fittixna affarijiet oħra li mhux tal-li ma jtunix il-ferħ tal-li jisirquwonna minn qalbna. Nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb: Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu, iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-imoddi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lill-Ommna Marija kif talbitna u xekk fġieħet 3 ijiem lill-ġisem tagħha dan fil-qabar u nofruhom għal Malta Għawdex hekk mod speċjali f'dan iż-żmien biex hekk inkomplu nkunu poplu maqut, poplu li jirrispetta l-xulxejn, poplu li kapaċi jħobb wieħed lill-ieħor. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalf fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. U fl-aħħar tal-Qudiesa nsellmu l-Ommna Marija bil-kant tal-innu sabiħ fil-ħlewwa ta' Mejju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Fil-ħlewwa ta' Mejju tagħna Marija u kemm jidoqlejju dak jismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li taħalbna jagħtik l-akbar ġieħ int l-għaxqa tas-sema
ix-xemx tal-ħolqien intlom ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.